Il-medja indipendenti komplet tinnota tmexxija dgħajfa u inkonsistenti ta' Bernard Grech. Fil-fatt fil-Gazzetta tal-Ħadd fis-sezzjoni tal-analiżi, The Malta Independent bl-aktar mod ċar iddeskrivit lill Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech bħala wieħed maqsum u mhux wieħed li tafdaħ. Il-Malta Independent qalet li minkejja li fl-aħħar snin il-Partit Nazzjonalista biddel żewġ kapijiet, xorta waħda falla milli jġeddet lilu nnifsu fil-waqt li l-istess nies li ġew sfiduċjati fl-elezzjoni tal-2013 għadhom iħufu fih dan il-Partit Nazzjonalista. Min-naħa l-oħra wieħed mill-edituri tal-Gazzetta, Stephen Kalleja, innota li l-Partit Nazzjonalista tal-lum ma jiġbidx il-fiduċja tan-nies. Dan għaliex fi kliemu l-Partit Nazzjonalista għadu jħaddan il-politika tal-passat u mhux jifhem ir-realtajiet tal-lum. L-Independent qalet kif il-poplu Malti Wawċi prefera bil-qawwi jażel il-Partit Laburista mill-Partit Nazzjonalista li fihem tirrenja l-firda in-nuqqas ta' kredibilità u l-inkonsistenza. Fost l-oħrajn il-Gazzetta tal-Ħadd irreferu wkoll għat-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela li ġiet deskritta bħala ferm aħjar minn dik tal-Oppożizzjoni. Apparti il-Gazzetta Independent, il-kulħadd innutat it-taħwit fit-tmexxija ta' Bernard Grech hekk kif ġie rappurtat li fid-Dar Ċentrali hemm min qed jgħid li l-Kap Nazzjonalista reġa' affiġġa. Din id-darba l-Gazzetta qed tirreferi għad dikjarazzjonijiet negattivi li Grech kien għamel dwar l-għajnuna li Gvern Laburista tal il-familji u ħaddiema f'pandemija fejn kien sejħilha bħala tberbi u ħela. Il-Gazzetta kulħadd innutat il-politika inkonsistenti ta' Bernard Grech hekk kif issa bela kliemu u qed jitkellem favur l-estensjoni tal-wage supplement. Il-kulħadd qalet li ta' min ifakkar li permezz tal-wage supplement li għal Grech kienet perbiq ta' flus ġew salvati bosta impjiegi u negozji. Il-kulħadd tikteb kif hija infurmata li wara l-aħħar dikjarazzjoni tiegħu il-kap tal-PN baqa' jitlef il-kredibilità din id-darba f'daru stess. Hawnhekk il-Gazzetta komplet tajt li waqt li Bernard Grech kompla jqajjem iżjed dubji fuq it-tmexxija tiegħu, sorsi fih dan id-Dar Ċentrali saħqu mal-Gazzetta li fil-kuriduri tad-Dar Ċentrali qed jinstema' diskors li l-partit mhux kapaċi jagħmel waħda tajba u li l-kap sar ċajta u qed iqabbluh mal-Kenwood fil-kċina.